Għaddejjin ġmielhom il-preparamenti biex nhar il-ħamis li ġej. Fil-Fosos tal-Furjana jittella l-aħħar u l-akbar mass meeting tal-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali li se twassal għal jum il-votazzjoni fit-30 ta' Mejju li ġej. Dan il-mass meeting se jkun qed jara s-sem ta' wieħed mill-akbar DJs fid-dinja, Armin van Buuren. Kru ta' jużar il-preparamenti li għaddejjin fejn tkellem ma' William Lewis, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista. U għannota kif dan se jkun l-akbar spettaklu li qatt organizza l-Partit Laburista u ħeġġeġ lin-nies biex jattendu dan fil-waqt li nota se liġi organizzat it-trasport. Niġbed l-attenzjoni li ħankunu qed nerġgħu nagħmlu shuttle service kemm il-Park and Ride tal-Furjana kif ukoll mill-Fast Ferry f'Talis għal dawk l-awċejn li ħajġu magħna u anke mill-Kottoniera kif ukoll minn Marsamxet tal dawk li ħajġu mill-Kottoniera. Ovvjament ikoll ikun hemm it-trasport tal-komitati lokali kif ukoll hawnhekk il-Belt Valletta huwa post ċentrali ġifieri ħajkun hemm ukoll l-użu tal-trasport pubbliku biex dak kollu li ħajnaqdu magħna ikollhom faċilità biex ikunu jistgħu jiġu b'mod faċli u jkunu magħna fuq il-Fosos tal-Furjana. Sa dan it-tant il-preżentatur Clint Bajjada innota s-suċċessi ta' Van Buuren fis-snin passati fil-waqt li appella biex nhar il-ħamis kulħadd ikun parti minn dan l-akbar moviment politiku f'pajjiżna. Il-ħamis li ġej mhux sempliċiment ġej DJ internazzjonali, imma ġej wieħed mill-akbar DJs internazzjonali li biss ngħidu li rebaħ għal 5 darbiet sħaħ bħala l-aqwa DJ fid-dinja. Armin van Buuren jibqa' klassiku, maħbub u naturalment dan ser jagħmel show ta' 90 minuta sħaħ.